Xahar u nofs mindu daħal fit-tmexxija tar-Rappreżentanza Permanenti ta' Malta għall-Unjoni Ewropea, il-viżjoni tal-ħidma ta' Neil Kerr hi ċara fi kliemu torbot ma' mandat ġdid għall-Kummissjoni Ewropea u Parlament Ewropew li qiegħed jirranka f'ħidmietu 6 xhur wara l-bidu ta' din il-leġislatura. Ibbażata f'Dar Malta fi Brussell, ir-Rappreżentanza Permanenti ta' Malta hija bħal ambaxxata imma fuq livell akbar. Hawnhekk jaħdmu qatt ta' impjegati tas-Servizz Pubbliku Malti. Spjega li meta mqabbel ma' pajjiżi oħra, in-numru mhuwiex kbir, anke jekk ix-xogħol huwa l-istess. F'ħidmiethom l-għan ta' dawn l-uffiċjali huwa wieħed, jaraw li l-interessi ta' Malta huma rrappreżentati u mħarsa tajjeb fuq livell Ewropew, il-Kunsill, il-Kummissjoni u l-Parlament. B'esperjenza twila f'xogħol relatat mal-Unjoni Ewropea, is-Sur Kerr jenfasizza ħafna li dan ix-xogħol huwa bbażat fuq ir-rispett reċiproku lejn kollegi mill-Istati membri. Mistoqsi dwar it-temi bl-akbar interess għal Malta fuq l-Aġenda Ewropea għaż-żmien li ġej, is-Sur Kerr semma 2 partikolari. Għandek id-dimensjoni tal-budget fejn ħajbdew in-negozjati fuq il-Multi Annual Financial Framework li jmiss, imma mbagħad ukoll marbut ma' dan imma fuq dimensjoni daqsxejn parallela għandek it-tkabbir tal-Unjoni Ewropea fejn ħankunu qed insegwu ngħinu l ħadd ieħor ukoll biex jisib ruħu fil-pożizzjoni li aħna konna fiha. Għar-rappreżentant permanenti ta' Malta l-Unjoni Ewropea ħidmet l-uffiċjali f'Dar Malta trid tkun iffukata b'mod li l-pożizzjoni tal-pajjiż, inkluż dwar liġijiet proposti, tibda tinbena minn kmieni meta tkun għadha fl-imħuħ tan-nies. Mhux kif appena ssib ruħha fuq xi mejda fejn possibilment ikun daqsxejn iktar diffiċli mbagħad li tinfluwenza ċertu pożizzjonijiet u ċertu mod ta' kif titmexxa l-qudiem dik il-pożizzjoni, dik il-proposta. U allura hemmhekk irridu ningaġġaw u rridu ninvestu iktar enerġija minnha tagħna hawnhekk biex niżguraw li dik tkun iktar favur iċ-ċittadini tagħna, favur in-negozji tagħna. Qal li matul dan il-proċess irid ikun aċċertat kuntatt ma' kull min f'Malta jista' jiġi affettwat minn dak negozjat u l-liġijiet proposti. Le, u hawnhekk huwa extension ta' dak li qed jiġi hekk, jiġifieri fis-sens ultimate li qegħdin hawnhekk biex imexxu l qudiem il-pożizzjoni li tintbagħat mill-entitajiet, mill-counterparts tagħna Malta, minn dawk li fl-aħħar mill-aħħar ikunu tkellmu mal-stakeholders konċipwiti, mal-korpi kostitwiti. Is-Sur Kerr kellu kliem ta' ratti l-ħajr għad-dedikazzjoni tal-uffiċjali Maltin f'Dar Malta. Il-fatt li jgħidu jiena ġib xi ħaġa lura l-pajjiżi u jħossuhom kburin li għamluha, naħseb dak ikun l-ikbar sodisfazzjoni jew l-ikbar marka li xi ħadd min qed iservi din il-kariga jista' jaspira liha.